Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Dan il-programm se jtwassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Strand Palace Agency Limited, Knorr, Valio Butter, Le Naturel, All Italia, Interspa Supermarkets, Miracle Foods u Denby by Greg and Elul. Ħbieb, kif aħna, jien diġà bdejt nipprepara l-ewwel riċetta tal-lum. Nisper li kulħadd jinsab tajjeb jien lest għalikom b'żewġ riċetti tajbin oħra. Proset u grazzi tal-kummenti sbieħ tagħkom tal-riċetti tal-ġimgħa. Jien vera ħadd piċċir nippreparhom għadak huwa tip ta' li jien nikol id-dar kuljum. Illum għandna żewġ riċetti tajbin dazz dawk tal-ġimgħa l-oħra. Diġà bdejt il-curry tal-qara ħamra u ċiċri kif ukoll sa nagħmlu beef stir fry bil-rump steak, għandna l-mushrooms, bżar, karotti, monxtu, tomit verament tajbin. Ħankomplu hawnhekk l-ewwel riċetta. Mela jien hawnhekk diġà bdejt naqli għandi basla bajda u għandi kletzin nittewm. U magħhom sa nżid dawn ingredienti. Għandna bżar aħmar u bżaru aħdar, vudri ċili aħdar u ċili aħmar, dawk slajsjati hemmhekk, imqattajn, u ħanżidu l-ħwawar. Ħwawar għandna bżonn, skużawni, meta titfaċċili tagħmillek hekk. Mela marfa curry powder. Vudri żewġ kuċċarini. Għandna bżonn kuċċarina turmeric. Għattom manki għal-kulur. Għandna bżonn garam masala li huwa taħlita ta' ħwawar indjani, kuċċarina u għandna bżonn il-cumin. Kuċċarina cumin. U li sa nagħmlu sa nsajruhom hemmhekk għal-minuta. Issa jiena hawnhekk ħa nipprepara kazzola bil-misħun ħalli nistgħu nsajru ir-ross. Mela, hawnhekk tfajna dawk il-ħwawar hemmhekk mal-basal. Qegħdin insajruhom. Ħanitfa' il-qara ħamra. Għandi jisu 300 gramma qara ħamra, imma l-qara ħamra li qed nuża llum fil-verità huwa l-butternut squash li hija din hawnhekk qegħdin tarawha. Din hija butternut squash. Kull pumpkin għandu toma differenti. Dan huwa l-butternut squash li għandu it-toma tiegħu ftit iktar nati. Huwa naqri iktar diffiċli biex tneħħi l-qoxra. So toqgħodu attenti meta tqaxruha, imma tajba immens, waħda mill-favoriti tiegħi. U kif din insemmu l-qara ħamra u l-butternut squash. Inselja għal dik is-supermarket li jinsab il-għawdex għax żmien ta' Halloween kellu barra selezzjoni ta' xi 20 tip differenti ta' qara ħamra ġol ħanut barra fil-parapet għal Halloween. Kontu tafu li hemm iktar minn 300 tipi differenti ta' qara ħamra? Ma naħsibx li kontu tafu. U kif din fil-muża ta' kontu tafu? Kontu tafu bil-website tagħna aceline.media fejn isibu riċetti kollha tal-programm tagħna What's Cooking u fejn nidher jien. Ukoll il-programmi on demand. Mela hawnhekk ħankomplu din ir-riċetta. Mela ħanżidu dawn is-spices. Għandna il-cardamom pods, għandna is-star anise li hija distilla mimlija toma, ħanitfgħu xi erba' u għandi l-weraq tar-rant, dawk daħlu hemm, ħanżidu 1 tin coconut milk. Nħawdu kollox. L-irwejjaħ vera jfuħu diġà, dawk huma l-affarijiet li jagħmlu t-tomit dawn it-tip ta' riċetti. Mela, ħanżid ukoll naqra ilma. Issa dan waqt il-ħin tat-tissir jista' jkun irridu nżidu ftit iktar ilma. U ħanżid ukoll a vegetable stock. Hekk tridu żommuha vegan din, kunu ċerti li stock tagħkom ikun vegan. Jien illum di riċetti għal vegetarian, l-uniku ħaġa li tbiddilha minn vegan jista' jkun is-stock li tużaw.
Issa, din sanħallu għassaj issir għal xi 15 minuta. Fil-verità sakemm il-qara ħamra ssir. Mbagħad fl-aħħar minuti nitfgħu għandna landa ċiċri. Hawnhekk bot ċiċri li jien saffejt u dawk jitlu l-aħħar minuta ġast biex insaħnuhom. Riċetta kważi lesta diġà u min jgħid li m'għandux ħin biex iżajjar ma nemminkomx. Issa ir-ross, ħansajru r-ross. Hawnhekk għandi l-kazzola għaddejja bil-misħun ħanżid żewġ star anise jew tlieta. Dawn se jagħmlu a perfumed flavor hemmhekk. U ħanżid ukoll bastun kannella. Okay? Ħanżid melħ u li se nagħmel ukoll hawnhekk għandi ross basmati rice, skużawni, mhux basmatic kif ħarġitlek Manuel. Mela, u ħanżidu ftit minn dar ross hawnhekk, mhux ħafna. Tajjeb. U dak se nħallu isir. Propja ma' kull tazza ross li titfa' żewġ tazzi ilma. Dik hija r-riċetta tar-ross. Nerġa' ngħidilkom kif għamilna l-curry għandna ftit jgħinu sur direttur. Mela, lejna basla u kletzinniet tehm. Tfajna dawk is-spices, kellna it-turmeric, kellna l-cumin, il-garam masala u kellna mbagħad marfa curry powder. Żidna il-star anise u l-cardamom pods u l-weraq tar-rant, stock cube, il-bot tal-coconut milk u naqri ilma. U dan se nħallu jsir għal 10 minuti. Ir-ross għaddej u nipprepara għar-riċetta li jmiss stir fry tal-beef. Hawnhekk għandi l-beef rump, 500 gramma beef rump imqatta slices biċċiet żgħar. Ħanibdew il-salsa, il-marinate għal dan il-beef. Sadattant malaj ħaniġi hawnhekk ma' ġenb il-curry. Ħanħawdu ftit, għandna l-curry tal-qara ħamra, kważi lest, u hawnhekk ukoll għandna il-ross basmati, dak għaddej ukoll tajjeb tfajna is-star anise u l-bastun tal-kannella mar-ross. Mela ħanerġgħu niġu lura il-beef and vegetable stir fry. 500 gramma beef rump imqatta biċċiet żgħar slices, ħanżidu dawn ingredienti. Għandna bżonn Chinese 5 spice, hija taħlita ta' 5 spices tomit tal-Chinese Asian flavors. Mela, nofs kuċċarina. Ħanżidu nofs kuċċarina cracked pepper, għalijek biżżejjed. Mela il-5 spice tfajnek, ħanżidu il-rice vinegar, għanna 1 tablespoon marfa, ħanżidu 2 kuċċarini minced garlic u 2 kuċċarini minced ginger. 1, 2 u 2 minn dan ukoll. 1, 2. Tajjeb ħafna. Issa li fadal għandna sesame oil u soy sauce. Għandna bżonn hawnhekk marfa soy, u kuċċarina sesame għax dan naqra qawwi. Daqshekk. U li se nagħmlu nħawdu kollox flimkien. Issa li se nagħmlu huwa dan, sempliċi. Dawn it-tomit se nħalluhom fuq il-beef biex jimmarina għal sija. Tgħidu li ma' Manuel il-programm tiegħek laqas fih sija, fih 25 minuta eżatt. Għax issa jgħaddi l-ħin u ngħidlek għadda sija u nerġgħu niġu lura u nkomplu din ir-riċetta u hekk se nagħmel. Mela hawnhekk bdejt inkompli riċetta jien il-beef stir fry, mela ħanidlek x'għamilt sadattant. Hawnhekk għandi basla ġo ftit żejt u dawk qed naqlihom flimkien, okay? Dan huwa l-bażi ta' stir fry ta' nar oli jaħrab. Mela sadattant li għamilt jien kelli dak il-beef rump li għamilna l-marinate tiegħu u hawnhekk sajjartu għal minuta 2 minuti ġottaġen. Huwa kważi msajjar ara. Qed tara kemm hu sabiħ? Għandu bżonn minut oħra ħin ta' tissir, mela dak 3 kwarti huwa msajjar. Mela stir fries nagħmluhom malajr. Mal-basal se nżidu għandna 2 karrotti mqattajn matchsticks u bżar aħmar imqatta biċċiet kwadri.
Dawk sejrin hemmhekk ukoll. Mela ħan iċċekkjaw il-curry u r-ross. Ir-ross jonsu ftit u l-curry ħan itfih. Hawnhekk għandna l-curry ħanżidu hawnhekk dak il-bot chickpeas, ċiċri. Laħlaħnieh u saffejtu. Issa kull ma rridu nagħmlu hawnhekk inżidu ftit kosbor frisk, koriander, vera jmur tajjeb miegħu. Qegħdin taraw hawnhekk ara. Ara xi ġmiel ta' curry. Nice, dak huwa lest. Tajjeb. Issa, is-stir fry apparti dal-ħaxix u l-laħab sa nżidu wkoll ħanamlu naqra iktar salsa. Mela ħanitfgħu il-laħam hawnhekk fil-ġenb. Biex nagħmlu t-salsa ħanamlu hekk. Għandna żewġ ximaref brown sugar. Għandna hawnhekk ftit iktar rice vinegar. Għandna ftit sesame oil. Ħanħawduhom flimkien. Għandna naqra corn flour u naqra ilma u naqra minced garlic u ginger. Okay? U dak issa li sa nagħmlu għandi wkoll, insejt ngħidilkom, hawnhekk għandi beef stock pots. Hawnhekk għaddej issa irrid inżid dawn ingredienti, għandna s-sikkina, għandna l-faqqieħ. Stir fry huwa malajr. Dawk sejrin hawnhekk, ħanqatt oħra. Tajjeb. Għandna ftit monx-tu, dawk sa ndaħluhom l-aħħar minuta. Ftit monx-tu hawnhekk u għandna ir-rice noodles u għandna wkoll il-beef stock pot. Mela jien hawnhekk ħaniftaħ il-beef stock pots. Dak mbagħad meta nagħmlu t-salsa, meta nitfgħu dik it-salsa, nitfgħuha magħha ħalli żid iktar toma u tinħal. Mela hawnhekk għandna t-salsa li preparajna, hawnhekk sa nitfa' is-stock pot. U dik issa tinħal meta nitfgħu it-salsa kollha flimkien ġo t-taġen. Hawnhekk għandna ftit tomit li ħarġu minn ġol beef. Dawk dieħlin hemm ukoll. Mela għandna t-salsa lesta, għandna l-beef u għandna l-ħaxix għaddej hawnhekk ukoll. Kollox ta' malajr. Ħanżidu hawnhekk in-noodles. Għandi kazzola bil-lest. Mela kif sa naħdmu? Hawnhekk għandna il-bażi l-ħaxix. Once il-ħaxix ikun lest, sa naqbdu il-salsa u nitfgħu hawnhekk. Sa taqgħod f'minuta jew tnejn. Inżidu il-laħam, in-noodles li sa nsajr issa u nħawdu kollox flimkien. Li rridu nżidu biss imbagħad ftit kosbor frisk, koriander frisk. In-noodles sejrin hawnhekk għandhom bżonn żewġ minuti biex isiru. Sur direttur, kien fadalli ħin? 3 minuti tajjeb ħafna, mela mhux sa nitfaħħom għalissa. Għax dawk l-aħħar minuta. Hawnhekk għandna dan għaddej. Ftit bżaru melħ. Ma nisseġerawx għax is-soy sauce ikollu naqra melħ iż-żejjed fih. Tajjeb. Infakkarkom nissibu riċetti fuq il-Facebook page tagħna What's Cooking, issib il-links ukoll hemmhekk u biex terġgħu tara l-programm on demand kif ukoll issibu riċetti itlu fuq il-website tagħna aceline.media. Mela jien nista' ngħidilkom li il-curry lest hawnhekk, ir-ross huwa lest ukoll. Dak sa nsaffih, hawnhekk għandi stir fry il-ħaxix sar sew. Ħanżidu dit salsa, anzi l-ewwel ħanżidu il-monx-tu. Għandna jisu 10-12 il-monx-tu, ħantuhom tistira malajr. Hemmhekk.
Dieħla dik it-salsa li għandha stock pot, issa ovvjament irridu it-salsa taqat u tinħal dik is-stock pot. U fl-aħħar ħaġa nerġa' nżidu il-laħam u fl-aħħar in-noodles u l-kosbor frisk. Dik hija riċetta oħra għalikom il-beef stir fry bil-ħaxix, riċetta verament sempliċi, riċetta ta' malajl. Indumu xi 8 minuti biex innestuha. Mela, in-noodles sejrin hawnhekk ġol misħun. Ħansajruhom minn hemmhekk imorru ġo taġin, din diġà bdiet taqat u kull ma rrid nagħmel nerġa' nżid il-beef. Mela ħankompli hawnhekk ftit minuti ta' pubbliċità u lesti biex inservu l-platti kollha tal-lum ibqgħu hemm. Lesti hawnhekk bil-żewġ riċetti li preparajt għalikom illum kellna l-curry tal-qara ħamra kif ukoll il-beef stir fry. Ħanibdew b'dak il-curry, għamilna dak il-curry b'dawk il-ħwawar kollha, kellna l-qara ħamra il-butternut squash, u mbagħad fl-aħħar tfajna dawk iċ-cheese tree u dak ir-ross hemmhekk bis-cinnamon sticks u star anise u dawk ħallihom hemmhekk ġo ross. Dawk tajbin u jagħmlu toma verament tajba. U hawnhekk kellna dak il-beef stir fry. Għamilna l-marinade għall-beef stir fry u mbagħad sajjarnieh, għamilna salsa oħra, sajjarna l-ħaxix, tfajna dik it-salsa u rġajna tfajna dak il-beef ma' dik ir-riċetta, in-noodles u spiċċajna b'dil-beef stir fry. Finalment ftit coriander leaves fil-wiċċ, sesame seeds u fil-ġemp hemm id-dajes hemmhekk biktar soy sauce u lime wedges għat-toma. Jien hawnhekk se nħallik u nerġa' nintaqgħu għal programm ieħor What's Cooking il-ġimgħa dieħla. Ciao ciao. Dan il-programm se jitwassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Strand Palace Agency Limited, Knorr, Valio Butter, Le Naturel, All Italia, Interspa Supermarkets, Miracle Foods u Dembi by Greg and Elul.